Quello di Lorenzo Bonzi. Dall'istudio e ti referi a din il misto. Sì, huwa precisamente studio il sai determina il futuro tal-insi, tal-la-safar. Anche dak li għandu xaqsam, issa għaxem żewġ kwistjonijiet. Waħda huwa insi dwar kamimu summin illi l-istudju irid jindika jekk f'pajjiżna nistgħu xi konna proċess ta' insib biex ikonna proġetti illi jgħidulhom breeding programs. Imma daw tip ta' studji li jridu jindikaw sija għall-kamim musulmien u sikku fuq kollha speċi oħrajn jridu jindikaw la safar tal-għana. Jekk nżommu dalla safar in captivity, ġirwali taqbadhom, kemm idumu ħajjin, u jekk idumu ħajjin għal periodu ta' żmien biss, allura l-istudju nittamaw ikun jista' jippermetti illi inti jkollok numru limitat li tkun tista' inti tonsob biex iżżomm il-ġenerazzjoni ta' safar biex tkun tista' inti jkollok programm imbagħad li inti trabbi u terħi u tillibera fil-natura. Ġifieri, l-iskop huwa li bħalma jeżisti f'pajjiżi oħrajn, ma aħna qed nivvintaw xejn ġdid għal pajjiżna, studjajna x'jeżisti f'pajjiżi oħrajn. U jista' jkollok programm f'pajjiżna fejn inti tagħmel il-breeding u mbagħad tillibera terħi fin-natura. Biex tagħmel hekk trid ikollok stock ta' għasafar li bis-saħħa tagħhom tista' tagħmel breeding. L-istudji li qegħdin isiru huma preċiżament biex aħna naslu għal konklużjonijiet xjentifiċi illi jippermettu lna nagħmlu l-argument u mbagħad nissottomettu daw l-istudji għall-approvazzjoni ta' l-awtoritajiet kompetenti fl-Unjoni Ewropea. Mistoqsi, mhux biss il-breeding, jiġifieri li tagħmel la safar, immanki il-bird ringing. Kienu żewġ programmi illi aħna qegħdin naħdmu fuqhom apposta biex inkunu nistgħu naraw jekk jistax biex jista' jinżamm programm ta' insib speċifikament għal dawn iż-żewġ inizjattivi. U allura wieħed irid jistenna issa ħalli ma naġlux u ma nqogħdux nimlew l-irju san-nies qed isiru dal-istudji, qed isiru dal-istudji minn dal-espert imsemmi fil-mistoqsija parlamentar, irridu wkoll li f'pajjiżna ikonna sistema ta' bird ringing. Li wkoll jeżisti barra minn Malta. Barra minn Malta jippermettu illi inti tonsob għall-għasfur, inti tirringjah u titil u terġa' fil-libertà. U allura anki hemm l-insib jista' jsir, basta jsir b'din il-proċedura. Il-Gvern Malti tul il-perjodu kollu ta' żmien żamm dan id-dritt li jagħmel l-istess preċiż bħalma jagħmlu l-pajjiżi l-oħrajn fl-Unjoni Ewropea.